Tul il-ġurnata ta' tnejn, il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola konfermat li se tkun qed tikkontesta l-kariga prestiġjuża ta' President tal-Parlament Ewropew. Fi kliem sempliċi dan ifisser li l-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista li llum isservi bħala Viċi President tal-Parlament se tikkontesta l-elezzjoni interna tal-Partit Popolari Ewropew li se ssir fl-24 ta' Novembru u jekk tkun eletta, issir uffiċjalment kandidat tal-grupp tal-PPE għall-elezzjoni tal-Presidenza li se ssir f'Jannar. Aħbar li ġiet infissra mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech bħala mument li lilna l-Maltin jagħmilna gburin. Fl-aħħar xhur Metsola kienet għaddejja b'ħidma intensiva ta' lobbying u ta' konsultazzjoni ma' sħabha l-kollegi l-oħra tal-Partit Popolari Ewropew biex tifhem aħjar dak li qed jistennew mill-President il-ġdid tal-Parlament. Roberta Metsola qalet li tixtieq issaħħa l-fiduċja tan-nies fl-Ewropa u tixtieq tara l-popli ta' diversi pajjiżi Ewropej involuti aktar fid-deċiżjonijiet li jittieħdu fil-Parlament Ewropew. Jikkontesta lil Metsola fi ħdan il-PPE s'issa hemm biss il-Membru Parlamentari Ewropew mill-Awstrija Otmar Karas. Il-Membru Parlamentari Ewropew Olandiża Esther De Lange mistennija wkoll tiddikjara il-kandidatura tagħha fil-jiem li ġejjin. In-nominazzjonijiet jalqu fit-22 ta' Novembru. Jekk Roberta Metsola jirnexxiela tiġi eletta President tal-Parlament Ewropew, tkun irnexxiela tikseb kariga mill-aktar għolja fl-istrutturi Ewropej wara l-Viċi Presidenza tagħha stess u wara li l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ġie maħtur Segretarju Ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew.